hemm min jgħid li l-ispeed cameras jagħmlu l-ġid. Iżda hemm min jaħseb li dawn huma okkażjoni oħra biex l-awtoritajiet jiġbru l-flus mingħand il-poplu. X'taħseb dwar l-ispeed cameras, Sinjura? Ġenerazzjonijiet jew. Ċerti postijiet qiegħda tajba bżonn. Imma ċerti postijiet. Pereżempju inti sera ħażebbuċ. Inti sera San Ġiljan. Fejn m'hemmx nies jgħodu, iżda qiegħda żejda. Kull triq. Namel bl-ispeed kamera, ħaġa li ma tistax tkun, imma kull triq. Jorra jtaxxa, ma sew għan irid ikun sewwa wkollu. Aħjar ma jkunawx, fimni. Aħjar ma jkunawx l-ispeed kamera. As you see a speed camera, you slow down and then you speed up again. And in the UK it's actually caused more problems. Ċifri parlamentari juru li f'pajjiżna ħafna sewwi qasfa u vittmi tal-ispeed cameras minn ġiet installata l-ewwel waħda lura f'Diċembru tal-2004. Bejn Jannar 2008 sa Awwissu ta' din is-sena ingħataw aktar minn 129,000 multa ekwivalenti għal sitt miljun euro. Minn dawn ma tħallsux aktar minn 12,000 multa b'valur ta' aktar minn 388,000 euro. Dan ifisser li tħallsu kważi 117,000 multa ekwivalenti għal ftit tanqas minn 5 miljun u nofs. Fl-aħħar erba' snin l-aktar li nataw multi kien fl-2009, total ta' 43,000 multa bidħul finanzjarju ta' miljun u 800,000 euro. Dawn il-multi ingħataw minn 11 speed camera f'Malta. F'Baħar iċ-Ċaq, Ħażebbuċ, San Ġiljan, Ħattart, Imrieħel, Burmarrat, Gudja, Żejtun, Santa Venera, Birkirkara u ħal-Qormi. Il-medja ta' veloċità imposta minn dawn l-speed cameras hija ta' 60 km fis-siegħa.